Għamel xi tagħmel ħalli jikber il-ħaxix nagħtuh lill-moża u l-moża tagħtina l-ħalib. Għandna bżonn ftit tax-xita lili. X'taħsbu intom? U l-moża fiex tidħol? Għax hawnhekk ninsabu f'post fejn qabel kienu jinħelbu l-moż. Jeħelbuhom mal-ħalib biex niftehmu, u aktarx kienu joqogħdu f'dawn l-inħawi. Ma mhix il-moża l-aktar ħaġa importanti, bir-rispett kollu leha, iżda l-fdalijiet li nstabu f'din iż-żona. Fl-1911 il-professur Napoleon Taliaferro li kien ftit itwal mill-mexxej Franċiż daqs naqra Bonaparte sab xaq imnaqqax fil-blat fil-barriera magħrufa bħala tan-Naxxari u hemmhekk instabu diversi fdalijiet importanti. Imbagħad isseħeb miegħu l-arkeologu magħruf u ta' influenza kbira f'Malta Sir Temes Ammit. Huma rnexxielhom isibu għadam ta' bnedmin minn żmien Neolitiku, jiġifieri jmorru lura għal ħafna u ħafna snin. U hawnhekk kien hawn mitfuna madwar 70 ġisem ta' dawn il-bnedmin Neolitiċi u kienu kollha intatti qishom skeletri sħaħ. Min jafx qata' ħadu xirrawhom. L-arkeologu Sinclair ukoll ġi jiskava ftit u jara x'ħajsib u beda jikkollezzjona is-snien tal-bnedmin ta' adulti, ta' tfal, insomma minn kollox. U b'kollox irnexxielu jikseb aktar minn 2000 sinna differenti. Seta' fetaħ business jagħmel dentaturi dar raġel, lele kien jaqla xi solt. Fl-1935 kien hawn sejba oħra. Ftit il-bogħod mis-sejba ta' Taliaferro fl-istess barriera tan-Naxxari u wkoll bħal Taliaferro raw xaq u fetħuh biex jaraw xemm. U f'dawn l-iskavi instabu xi għadam ta' annimali preistoriċi fosthom ta' ċerfa fi stat ta' fossilizzazzjoni. Ġifieri hawnhekk kienu joqogħdu kemm l-annimali u anki bnedmin minn żminijiet antiki ferm u fosthom instabu wkoll xi ħaġar ta' żmien puniku, xi fdalijiet tal-fuħħar. Il-gvern rrid jikkonserva dan il-post, dan is-sit, dan l-ar li nstab u kellu ġlieda mal-privat għaliex kif għadna dawn is-sejbiet instabu ġewwa barriera. Il-privat li kellu l-barriera rrid ikompli bil-business tiegħu qatt tal-ġebel. Allura kellhom battibek sħiħ bejn il-privat u l-gvern min ħajkollu raġun. U s-sentenza inqatat fi żmien il-gwerra għaliex dan l-ar tal-mos spiċċa ar tal-balal għaliex spiċċa mimli kollu bombi tal-RAF li waqgħu fil-gwerra. Imbagħad waħda minnhom splodiet u tajret kollox mas-sema u ma kienx xar. Dal-ar kien magħruf bħala Bur Mes, il-bir tal-mos. Isa, entbaħtu fejn ġejna, Ninsabu ġewwa r-raħal tal-imqabba ħa naraw x'ħajoffrilna. Naħseb għataw xi moża fil-viċin. Moża! Goti! Fejn qiegħda ejja! We got the future burning the past, good and the bad, making it last. We are what I want and I want what I already got. When you come
L-imqabba huwa raħal li ilu msawwar minn żminijiet antiki ferm kif jiġdu d-dalijiet misjuba tiegħu. Dawn jiġdu l-imqabba kien popolat bl-eqel ċiviltajiet li kienu jeżistu f'pajjiżna. Minn barra l-ar ta' Burmes instabu wkoll numru ta' oqbra oħra u katakombi fl-inħawi bħal dawk misjuba f'Takandja fl-1960 b'oqbra li jmorru lura għal żmien puniku ġewwa Malta. Oqbra oħra jeħduna għal perjodu Ruman u oqbra oħrajn f'diversi żoni oħra fl-imqabba fosthom f'ta' Safira u anki fl-għalqa magħrufa tal-Mejtin. Fit-triq magħrufa bħala Taħal Farruġ li mill-imqabba tieħu għall-ħalluqa, bl-għajnuna ta' Dr. Ashby ġie skavat stazzjon megalitiku wara li ntlemaħ xi ġebel ħiereġ minn din l-għolja. F'dalijiet ta' annimali, minn barra dawk misjuba f'Tannaxxari, instabu wkoll fiż-żoni ta' Kandja u tax-Xantin. Madankollu l-ikbar skoperta ta' żminijiet preistoriċi li nsibu ġewwa r-raħal tal-imqabba hija bla dubju dik tal-katakombi tal-Mintna. Ekku, il-katakombi tal-Mintna, min jaf kemm jitnu ebda l-isem Mintna, ma x'tippretendu, da katakombi hux ċimiterju taħt l-art u jmorru lura għal madwar 4000 sena qabel Kristu. Kif tidhom ma jintnux, ma nasibx li qogħdu jiġu hawnhekk bil-barmil u l-mob sabiex jaħsluhom le. Imma kif instabu dawn il-katakombi? Is-sejba saret mill-arkeologu Dr. Antonio Annetto Caruana flimkien mal-kaptan Walter Strickland. Fuq il-post hawnhekk kien hawn bir li aktarx kien magħmul minn xi raħħala sabiex jiġbru fih l-ilma tax-xita u jkunu jistgħu jisqu l-bejjem tagħhom. U hawnhekk kien propju l-aċċess għal dawn il-katakombi. Fi żmien, il-katakombi kienu 3 strutturi distinti. Aktarx ta' xi familji li rridu wkoll il-privatezza tagħhom hux ma xtaqux jaqsmu kollox mal-familji taħdejhom. U aktarx ukoll li bħalma jiġu llum il-ġurnata kienu jgħidu xulxin il-ġirien, inti għandek katakomba għal nagħmel waħda jien ukoll. Le. U allura jippruvaw iżgħinuhom mill-aħjar li jistgħu. U għalkemm dal-katakombi huwa żgħir ħafna kumparat ma' katakombi oħra, insibu wkoll numru ta' oqbra twieqi li huma mnaqxa b'sena kbira. Somma mbagħad ma' żmien dal-familji jagħmlu paċi u l-katakombi ingħaqdu u aċċessibbli kollha wieħed mal-ieħor. Aktarx daw kienu ta' xi familji pagani minn żmien puniku u mbagħad Ruman sakemm ikkonvertew għall Kristjaneżmu u għamlu riti tal-Magħmudija. U dan kif nafuh? Għaliex fipoġġew minnhom insibu Agape Table, mejda Agape, li qabel dawk il-familjari tal-mejjet li jkunu ħajjitfnu kienu jiċċelebraw it-tluq tiegħu. X'ma jiċċelebrawx l-aktar ħallilhom xi tilja wirtew jistaraw minn fuq daru. Akka jiċċelebra kun flokhom, ma kistidnuni forsi naqla xi solt jiena wkoll. Il-popolazzjoni tal-imqabba qatt ma kienet waħda kbira. Dan għaliex ir-raħal huwa l-bogħod mill-Belt Valletta madwar 8 kilometri u ħafna nies kienu jmorru jqogħdu fil-belt jew fl-irħula tal-madwar sabiex ikollhom ix-xogħol meħtieġ. Fis-sena 1590 insibu li f'dan ir-raħal tal-imqabba kienu madwar 50 dar biex dawn żdiedu fis-seklu ta' wara fl-1646 għal madwar 98 bi 350 ruħ. In-numru ta' djar u residenti kompla jiżdied ma' żmien biex fl-1760 kien hemm 240 dar b'708 persuni jqogħdu fihom. Fl-1830 in-numru ta' nies kiber għal 842 ruħ u fl-1860 kien hemm qrib id-900 persuna. Kien fis-sena 1890 li l-popolazzjoni tal-imqabba qabżet l-1000 ruħ bl-ammont ikun ta' 1090 persuna. Minn hemm in-numru kompla dejjem jikber għalkemm marġni żgħir ħafna. Fl-1901 insibu li kien hemm 1228 ruħ. Fl-1911 in-numru kien ta' 1318 persuna. Fl-1961 telaw għal 2224 resident. Sabiex fis-sena 1995 kien hemm 2615 ruħ. Il-popolazzjoni attwali skont l-istatistika tal-2019 hija dik ta' 3339 persuna. L-istemma tar-raħal tal-imqabba hija faxxa tal-fidda diagonali fuq kamp aħmar. Bil-motto ikun non nisi per ardwa,
li bil-Malti jfisser biss bil-ħila. Dan jixhet il-fatt li l-imqabba kienet minn dejjem magħrufa għas-sena ta' tqattih tal-ġebel fil-barriri illi fiha. Issa ngħaddu għall-isem tiegħu. Minn fejn ġej l-isem tal-imqabba. Bħalma jiġri ħafna drabi bi kliem semitiku li jkun ilu jeżisti għal ħafna żmien, insibu diversi teoriji u verżjonijiet tal-provenjenza tal-isem. Dawk li huma l-aktar romantiċi u jħobbu fil-għaxijiet joqogħdu għall-kwiet jaraw xi film tal-imħabba filwaqt li jitgezzu jitgħalqu mal-partner tagħhom, jitbewsu xi ftit u anki taqalhom xi dema minn fuq ħaddejhom. Tant kemm jitlu fil-film, jgħidu li aktarx l-isem tal-imqabba seta' ġi mill-kelma imħabba. Jafjat il-każ ukoll li kien hawn xi nies fi żmien li kienu jiġu jinnamraw f'dal post li Mwarrab peress li hawnhekk kien hawn barriri u għeli ibis. Skont il-konti ċantar u anki Giuseppe Aquilina li aktarx ma kienu romantiċi xejn, jgħidu li l-provenjenza tal-isem imqabba seta' ġiet mill-kelma rbija ubba jew kubba li tfisser għatu li għatti xi ħaġa. Jafjat il-każ li kien hawn xi binja jew struttura li kellha forma ta' għatu jew kopla. Bħalma ngħidu aħna it-torri tal-Wilġa li jinsab dal-inħawi, imma fuq dan nitkellmu aktar tard. Oħrajn isostnu fosthom it-tabib Mikallef u l-avukat Bellanti li l-isem tal-imqabba seta' ġi mill-verb qarbi ab. Ab x'ikun? Le, mhuwiex il-qadd li ħafna nisa jqogħdu jiċċekkjaw sabiex jaraw żdiedu xi ċentimetru jew nofs ċentimetru wara li jkunu laxkaw id-dita stretta tagħhom. Ab ifisser it-qattih tal-ġebel. U minħabba l-fatt li hawnhekk fiż-żona tal-imqabba hawn diversi barriri u anke l-motto tagħhom jikkonferma dan, nistgħu ngħidu li aktarx huwa minnu li l-isem tal-imqabba ġi minn dan il-verb qarbi. Alla volja ma nistgħux ngħidu b'ċertezza, Ara, naqtaw fil-qasir, nagħmlu bħal ġurnalisti kif jgħidu huma sabiex ħadd ma jikwatom u jiftħilhom xi kawża tal-ibel. L-isem tar-raħal tal-imqabba allegatament ġie mogħti għas-sena ta' tqattih tal-ġebel. Politically correct, le. Fl-imqabba kien hemm bosta kappelli żgħar, ħafna minnhom privati, fosthom dawk iddedikati lil Ġesu Nazzarenu, lil San Pietru, l-intilfet ma' żmien, lil Santa Katarina, lil Madonna tad-Duluri, lil Arkanġu San Mikil u tnejn oħra ikunu dawk iddedikati lil Santa Marija u l-Viżitazzjoni tal-Madonna li kienu jinsabu qrib xulxin. Il-poplu mqabbi li s'dak iż-żmien ma kienx għadu parroċċa u kien marbut mal-parroċċa matriċi ta' Bir Miftuħ, ressaq it-talba tiegħu quddiem Monsinjur Duzina sabiex jingħata titlu ta' parroċċa awtonoma u jinqata' mill-parroċċa matriċi li kellu. Da ma sekx mill-lum għall-għada, Iżda kellhom jgħaddu 23 sena sakemm din it-talba tiġi milquha minħabba wkoll il-pressjoni tal-kappillan ta' Bir Miftuħ Dumbert Manġon. Malli dan il-kappillan miet fl-1592, l-Isqof Gargallo firet il-lokalitajiet ta' Ħalsafi li mqabba u Ħalkirkop billi waqqaf parroċċa il-Knisja Koppina ta' San Ġagbu. In-nies tal-imqabba u Ħalsafi ma aċċettawx din ir-riżoluzzjoni u xtaqu wkoll isiru parroċċa indipendenti. Għaldaqstant, l-Isqof Gargallo laqa t-talba tagħhom fis-16 ta' Settembru tal-1598. Kemm ir-raħal ta' Ħalsafi kif ukoll ir-raħal tal-imqabba ikollhom il-parroċċa tagħhom. Il-Knisja Santa Marija ġewwa l-Imqabba, l-Assunta, ġiet imtella propju flok iż-żewġ kappelli li semmejna aktar kmieni, dawk ta' Santa Marija u dik tal-Viżitazzjoni. Sakemm il-Knisja ġdida ġiet mibnija, il-funzjonijiet reliġjużi kienu jsiru fil-Knisja ta' San Basilju. Il-bini tal-Knisja ġdida kien immexxi minn Dunanċ Mallija, taħt id-direzzjoni ta' Mastru Marju Briffa u t-tifel tiegħu Ġamri. Din il-Knisja tlestiet fl-1689 u ġiet ikkonsagrata mill-Isqof Pellerano fl-20 ta' Mejju tal-1774.
bi flus il-benefattur kbir is-saċerdot Dun Karlu Zammit li qed għandu ritratt tiegħu imwaħħal fis-sagristija. Ta' min jgħid li f'din il-knisja meqjum il-ġisem muqaddes tal-Martri San Innoċenz li ġie meħud miċ-ċimiterju ta' San Lawrenz f'Ruma. Il-Knisja Santa Marija fl-Imqabba ġarbet diversi ħsarat wara li ntlaqtet mill-bombi fil-gwerra. Fil-25 ta' Novembru tal-1945 reġgħet tinbena u tlestiet fis-7 ta' April tal-1947. Semmejna l-Knisja ta' San Basilju, l-uniku knisja f'Malta iddedikata lil dal-qaddis, il-qaddis tal-ħabaq. Għax hekk kif isser propju ismu Saint Basil ħabaq. Min jaf kemm kien jagħmel pesta tajjeb fi żmienu, Le, ma jiswix għax qaddis, sorry ma nerġax. San Basilju kien teologu kbir tal-Knisja u wisqof ta' Ċesarea f'Kappadoċja, fejn illum tifforma parti mit-Turkija. U tajdu l-għom it-Turkija kif ġie propju għaw Malta dal-qaddis. Aktarx, kemm ma nafux b'mod preċiż, dak iż-żmien il-Kattoliċi kienu persegwitati mill-Misilmin. U jaf jagħti il-każ li kien hemm xi komunità Kristjana li ħarbet minn taħt it-tirannija tal-Misilmin sabiex tiġi propju u ssib refuġju għaw Malta. U peress li nħelset minn taħt il-Misilmin, iddeċidew li iwaqfu kappella għad unur dan qaddis San Basilju. U meta bniet il-kappella? Imwaħħal fuq is-salib li għandna fuq il-Knisja ta' San Basilju hemm id-data tal-1515. Iżda din id-data aktarx kienet is-sena ta' meta dil-kappella ġiet irrestawrata u mkabbra mill-istat oriġinali tagħha. Għaliex huwa maħsub li l-kappella kienet ilha mibnija sa mis-sena 1486. Insibu ftit tarif dwar dil-kappella miżjara pastorali li saret mill-Isqof Gargallo fis-sena 1600 wara li din saret parroċċa. Sakemm saret parroċċa mbagħad il-Knisja li ġiet mibnija għad unur Santa Marija, il-Knisja li nsibu propju illum il-ġurnata. Fost ħafna affarijiet li ra l-Isqof Gargallo isemmi li kien hemm it-titular li kien ikona maħdum fuq l-injam. Santa Marija fin-nofs, San Basilju fuq naħa u San Ġosep fuq in-naħa l-oħra. Assa ta' San Basilju, biex ma jagħmel l-ebda mossa li mhux floka. Fl-14 ta' Ġunju tiġi ċelebrata il-festa ddedikata lil San Basilju, il-ġurnata li fiha jaħsbu tradizzjonalment li ġie ordnat saċerdot. Wara li l-Knisja Parrokjali Santa Marija ġiet mibnija, din il-Knisja ddedikata San Basilju naqset ħafna mill-importanza tagħha. U bdiet tintuża għal diversi affarijiet oħra fosthom il-lezzjonijiet tad-dottrina. Sakemm raġa' bdiet tiċċelebra r-riti kollha tal-qudies u r-riti l-oħra sagramentali, wara li fil-gwerra il-Knisja Santa Marija soffret diversi danni, allura kellu jerġa' jinbidel iċ-change of use. F'din il-Knisja għandna wkoll tzuntir qudiema li huwa maqsum mal-Knisja bis-swita ta' San Mikiel, fejn taħtu jinsabu mitfuna 21 persuna. U għalfejn? Għaliex il-Kungress Nazzjonali fi żmien l-imblokk tal-Franċiżi fis-sena 1799 iddeċieda li l-ebda persuna, naturalment mejta, ma tista' tindefen fl-ebda knisja parrokjali minn dak iż-żmien il-qudiem u peress li fl-Imqabba ma kienx hemm ċimiterju, kellu jibelgħu San Basilju u ġew jifnuhom hawn. Illum il-ġurnata il-Knisja San Basilju tinstab fi stat ta' preservazzjoni tajba ħafna u kull min irid jista' jiġi hawnhekk u minn dik it-tieqa imbarrata bil-ħadid jittawwal ftit ċemm ġewwa u fl-istess ħin jgħid ħellu San Basilju miskin mhux iħallih waħdu, le. Ħanidħol ngħid talba lilu jien ukoll. Fl-Imqabba minn barra l-knejjes li ħaddan insibu numru ta' binjiet importanti oħra. Fost dawn, wieħed ma jistax ma jsemmix it-Torri Vinċenti. Dan it-torri kien mibni fl-1726 mill-prijur tal-Ordni tal-Kavallier ta' San Ġwan fra Orfeo de Vincenzo.
Il-Prijur rid li jibni residenza sajfija għalih u għall-familja tiegħu biġnien u palazz magħrufa bħala ta' Torri Spero. It-Torri Vincenti kien propju torri ta' osservazzjoni għal protezzjoni tal-familja tal-Prijur. It-Torri Vincenti huwa simili ħafna għat-torrijiet kostali mibnija mill-Gran Deredin, boli ta' madwar 4 sulari. Oriġinarjament ma' dan it-torri kien hemm imwaħħla l-arma tal-familja Vincenti u iskrizzjoni li tfakkar is-sena tal-bini tiegħu. Sfortunatament daw ġew mitlufa ma' żmien. Fit-tieni gwerra dinjija, l-Armata Ingliża talbet lis-sit tat-torri Sir William John England sabiex tkun tista' tużah bħala torri ta' osservazzjoni għall-attakki tal-għadu mill-ajru. Minħabba dan it-torri kien jinsab viċin ħafna tal-mitjar tal-RAF f'Ħalluqa. Fit-12 April tal-1942, it-Torri Vincenti intlaqet mill-bombi u sofra diversi ħsarat, għalkemm xorta waħda baqa' ma ġarrafx. Madankollu, l-RAF ordna li dan it-torri jitwaqqa minħabba li kien meqjus ta' periklu għal-mitjar ta' Ħalluqa. Fil-fatt, il-parti ta' fuq tiegħu ġiet imwaqqa u tħallet biss il-parti t'isfel tat-torri. Illum dan it-torri, flimkien ma' residenza bis-swit, jappartjenu lil privat u huwa klassifikat fl-ogħla grad ta' protezzjoni bħala monument importanti u storiku ta' pajjiżna. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never torrijiet kellna kemm trid kieku, kemm fadal minnhom il-problema? Għall-inqas it-Torri Rebbieħ, it-Torri Vincenti, hemm nofsu fuq saqajh. Mhux bħal dan it-torri li jinsab warajja, it-torri magħruf bħala ta' Wilġa, għax spiċċa kważi għal kollox. Irdum biss issa tara, veru? Dan it-torri ta' Wilġa nbena fi żmien ir-Rumani, famla tonda, bħal diversi torrijiet oħra li mbnew madwar Malta fl-istess perjodu. U l-istess bħat-torri ta' Wilġa spiċċaw irdumijiet. Fosthom insibu dawk magħrufa bħala ta' Ġawar u ta' Ħlantuf bħal Safi, ta' Ċida f'San Ġwan u anki tal-Bakkari fiż-Żurrieq. Fl-1910 saru xi skavi madwar dan it-torri sabiex isibu id-data li fih ġie mibni dan it-torri. U apparti minn hekk, irridu jagħmlu wkoll pjanta tal-istess torri kif mitlub mill-Planning Authority. Huwa maħsub li dan it-torri nbena fi żmien il-Bronż u aktarx bħat-torri ta' Ġawar imur lura għall-ewwel seklu qabel Kristu. Ara kemm ilu, Tajdu li allura minn fejn ġie l-isem ta' Wilġa? Ma nafx ngħidilkom, forsi kien hawn xi tfajla sbejħa Rumana li kien jisimha Wilġa u bdew jgħidu li dan it-torri tagħha, torri ta' Wilġa. Min jaf, jista' jkun, anke dak iż-żmien l-irġiel kienu jogħġbuhom it-tfajliet Rumani nimmaġina, le. Jiena ħajkolli ħallikom, issa ma qabel ma ninsewx, nieħdu l-istessu tal-okkażjoni, minn quddiem Wilġa, anzi minn quddiem it-torri tagħha, mhux hi, fejnu. Mir-raħal tal-imqabba, għar-raħal li jmiss, itħaqlu.